Aħna minn dejjem insistejna u bajna ninsistu illi l-kampjonat għandu jispiċċa. Bħalma taf inti f'dan l-aħħar snin il-kampjonat intrebaħ anki kemm il-darba fl-aħħar ġurnata tal-kampjonat u ġieli anki decider bħalma kien il-każ tas-sena li għaddiet. 6 partiti hemm 18 punt. Rodana għal xi skopijiet tal-President li huwa Furjanis kulħadd jafu tal-Viċi President Matthew Paris. Dana laqqas biss sfidu meta batnilhom u ktibnilhom u spjegajnilhom dan hemm article number 78 ċar fl-istatut illi inti trid tibgħat tilab iż-żewġ rounds il-logħbiet kollha biex jiġi assenjat il-lig. Daw huwa kif ridu huma. Kienet ovvja il-laqas kien hemm għalfejn tmur għall-vot għax da kulħadd jaf li ma tantx hawn timijiet li għandhom simpatija mat-tim tal-Belt, ġifieri għalhekk hu għamilha bil-vot fil-fatt malla Imma nix nfakrek li l-MFA bħala eżekuttiv għadu lura milli jieħdu deċiżjoni huma u r-rappreżentanti tar-referis ma astjenow ma vvotawx fil-Kunsill tal-MFA. Ma tista' saqfimni għax tant kienu żguri illi kienet tejlen mejdan kif domandi kif għamluhom biex tgħaddi li l-Furjana jkunu champions. Imma qed inneħħi l-ebda mertu tal-Furjana bir-rispett kollu, però dana inħoloq preċedent kbir. Il-President tal-MFA jerfa' dir-responsabilità. Wera li laqas jaf x'inhi serjetà, ivvinta każ ieħor biex tellank li San Ġwan li kien bil-Kumitat ta' San Ġwan fi żmien huwa il-divisions l-oħrajn telgħu tnejn biss. Alla jbilek San Ġwan għax kienu t-tielet telgħu tlieta. Telgħu 3 timiet, ġifieri dan juri nuqqas dal-bniedem ma jistki minn xejn biex wasal għamel dal-pass illi jtella San Ġwan għal-second division jew first division fiex tellaħħom tella 3 timiet minn dik id-division tluħ 2. U kieku l-President tal-MFA u l-Viċi President Matthew Paris u s-Segretarju Dr. Angelo Ketkuti għandhom daqsxejn wiċċ jaqbdu u jirriżenjaw għax dawn għadhom laqas jafu jippreċedent ħolqu illi dana il-logħba tal-futbol f'Malta id-daqqa li ħatiħu ħatkun kbira. Dana l-istatut, tant qiegħed l-istatut kif jaqbel lilhom illi ma tistax tappella u għal xi tappella. Biex jiġifieri dana nafu li dana kien sar kollox tailor made biex jagħti il-kampjonat lil-ħbieb tiegħu l-Furjana. Dana jabulu anki ritratti fuq Facebook qed jiċċelebra l-aħħar li ħadu it-tru fil-Furjana. Ġifieri dan jorik, President tal-Assoċjazzjoni, meta inti taqaf dik il-level baxx. Ma kienx President tal-Assoċjazzjoni dak iż-żmien ovvjament. Segretarju, skużi. Kien segretarju tal-Assoċjazzjoni. Jiena fil-fatt il-bieraħ wara li rajda ħniżrijiet kollha reġa ġo fija dik il-saħħa u dak l-entużjażmu biex l-istaġun li ġej tim tal-Belt jkun hemm u waħda mill-affarijiet li ħanidilbu nitolbu żguru hija di li jekk aħna u xi Unur is-sena d-dieħla aħna mhux se naċċettaw minn idejn il-President is-Sur Bjon Vassallo jew minn idej Dr. Matthew Paris. Għax għalina daw huma l-irda daw in-nies tal-futbol Malti. Iż-żmien għatitina parir illi daw il-futbol Malti ħajbatuh, il-futbol Malti ma tantx marru qudiem taħt dan nies. Però ħajmur ferm iktar lura dok il-qudiem issa. U jiġifieri inti qed tgħidilna li qed tagħtina sinjal li se narawk u ħatibqa' President ta' Valletta FC anke l-istaġun li jmiss? Iva, ħabba daw l-affarijiet, sakemm l-affarijiet jirranġaw ruhom iva. Għax jiena daw l-inġustizzi mhuma sbieħa l-L-Ebda tim, mhux għat-tim ta' daw l-inġustizzi saru
għal ħafna timijiet.